It-tnejn wara nofsinhar Crew ta' One News żar il-venda tal-Belt Valletta. Din kienet l-ewwel ġurnata tal-ġimgħa li fiha daħlet fis-seħħ il-5 bidla fis-servizz ta' trasport pubbliku bir-rotot kellhom ikunu puntwali. Iżda s-sitwazzjoni li sibna xejn wasalna hemm kienet għal kollox differenti. Sibna xieren ta' persuni jistennew tal-linja tasal. Anzjani, nisa u studenti deru frustrati jistennew xortihom. Min intefa' bil-qiegħda, min igerger u min jippassiġġa biex jgħaddi l-ħin. Għodu, mis-6:15 ħażebbuġ, sa' 7:30 għadna ħażebbuġ markibniex. Filona, waħna, missjana 20. Fejn trid tmur? Il-Kalkara. Għal xej. Fl-10:30 wasalt. Tlift li kull appuntament li kelli, jo. Sewwa. Fost il-bidliet li daħlu fis-seħħ mill-ħadd kien hemm flotta ikbar ta' karozzi tal-linja, fosthom vetturi importati mir-Renju Unit, vetturi oħra miżbuwajn bil-kuluri tal-arriva u coaches mikrija. Għalkemm kien innutat titjib f'lokalitajiet bħal Naxxar u l-Fgura, f'lokalitajiet oħra bħal f'Buġibba u f'Ħażebbuġ ġew irrappurtati l-istess problemi. Jien naħdem kuljum. Filgħodu ma nirkibx magħhom, jiddispjaċini għax ma nasax fil-ħin. Jien nibda fis-7. Ma nlaħaq sa-7. Kollok tuża trasport privat tiegħek. Eżatt, u wassalni t-tifel personalment. Nar il-ġimgħa li għadda l-Ministru Austin Gatt qal li din ser tkun l-aħħar bidla drastika fis-servizz ta' trasport pubbliku. Fil-Parlament huwa ma rridx jgħid kemm ġiet tiswa din il-bidla.